Okay, mela, kenna request partikolari għaliex l-ewwel kantat il-kanzunetta minn Moulin Rouge. Għamil li bitċa hija. Propjament Lady Mar ma lejde ħarġet tad-diska. Mela. Mbagħad ħalex il-Moulin Rouge, jiġifieri. Eżatt, jiġifieri tafasew. Dok bisnaf. Tafasew. Għamilna biċċa u għamilna biċċa. Ara ġej, ejja ġej. Għamilna refrejn ejja. Sinjuri Mariza, applaws. Applaws il-Mariza, ejja, tu applaws, inkoraġġiment. Ejja, ejja. Tlana. Tlana. Ejja, ejja, fej, fej, pjanist, mużej, ħala. Ma importax, ma jgħidax. Applaws, applaws ikbar. Tlieta, tnejn, wieħed, tlana. Tlana. One, two, three. Qed issaħħar il-ħafna nies hekk dik il-buċi sabiħ. Taħħa tgħid xi ħaġa oħra. Issaħħar. X'inti rajt? Ejja. Nistaqru fil-faxxa ta' biex inhi tixxandar dan il-bra. Għalhekk għatlek issaħħar jien, mela għajdinna rigward il-logħob ejja jarek. Iva, bażikament ġieli awqgħat ħajkollhom xi mistoqsijiet, tajjeb. Il-punti jerbaħ 50 punt. Minu jieġeb fil-inqas ħin possibbli. Għandhom għad-dispożizzjoni tagħhom żewġ minuti. U jridu jgħidu għalfejn jekk ġieli jew qatt u xejn. Importanti li jtuna spjegazzjoni għalfejn jirraġuni. Tajjeb. U se jibda? Ħaj jibda tinta ġożma. Okej. Fidejkom. Ejja. Ħana meta il-ħin tela issa l-ewwel mistoqsija għal su. Ġieli ħdimt ma' modelli u ħlift li ma terġax taħdem magħhom. Ġieli, x'għamlu lek, ejja, xi ħaġa li jagħmlu. Jew jiġu tard, jew ma jkunux puntwali, jew ma jimx pa' regolamenti. Ħafna affarijiet. Jiksru l-kontratt, per eżempju, ġieli. M'hemmx kontratt għax il-bata tfajla, ma inti għandek dejjem ta' rispett importanti. Jiġifieri aħe ġieli. Ġieli, ġieli tefak lura l-fatt li taħdem Malta u li aħna żar ħafna bħala modell hekk ġieli bżajt tajt isma' mhux ħanib qad il-karriera ta'. Ġieli maftit, sens għaxxorta ħobba Malta, ma xorta ngħid nħobb pajjiż, nħobb dal-pajjiż, nħobb x'għandna fil-kultura x-xemx. X-xemx, tħobb ix-xemx. Inti, ġieli mort tiġ blibsa bajda? Qatt le. Okej. Ġieli sellift il-ħwejjeġ su. Ija ġieli. Min għand min? Valentina. Claudia. Ġieli kellek toħroġ kważi Erwin fuq il-palk. Ġieli jew bil-Marja. Ġieli jagħmlu lek b'sa tinfirrot il-modelli stess. X'għamlu lek? Jew jippruvaw jgħidulek għax għandek xarek mhux tajjeb, jippruvaw ixerxu kontra modelli oħrajn. Tajjeb, ġieli ġej tiġġudikata f'din ix-xena. Ġieli. U hekk fuq ix l-iktar? Nisjo jgħidu ħafna affarijiet u hekk ifimni hemm min jgħid u hemm min le. Okej. Ġieli ddispjaċik li tħall fil-qasam tal-moda? Le qatt. Qatt. Ġieli xtaqt tilbes xi ħaġa u ġej timċaħda ma ħallewkx? Iva. Xiex? Eżempju, għax jgħidulek jinnaf għax dik ħadd tkun naqra mhux jirqab xi ħaġa hekk eżatti. Alright, irrispondejtu kollox u fadal 5 sekondi. Proset, mela! Preparat jekk ħanaddu għat-tim tiegħi, alright, grazzi ħafna. Tlieta għandna minnhom, hemm xesta forsi nagħmlu tliet oħra. Mela! Ġieli jew qatt tajjeb, niżlu għata tagħtu xwiċkom bi għandna. Għandna l-ewwel biex sabiħ tagħkom. Mela! Il-ħin jitlaq propju issa tlaqra ġieli lbis xi ħaġa li kienet moda ma mhux bitekx.
Le, għatt. Għatt, għatt, ok. Ġieli gdibt li xaħat u għatlu li bessabiħ u kelli bess ikraħ? Ġieli, anke la toqgħod ċajtu, toqgħod tgħidlu li kraħ. Meta ġratlek pereżempju? Kull jum la mela naħseb ma' raġ. Issa mela. Mela, ġieli kellek tilbes libsa bl-underwear? Qatt, għax jien ma nilbis il-wiesi. Ok, tajjeb. Ġieli lbis vulgari? Ġieli, ma kont għad niżgħira, ma nkunx naf, ma kontx naf kemm jiena kemm kemm kemm. U ifimni vulgari forsi jkun naqra qasir żgħar, speċjalment l-iskola pereżempju, nollu d-dublet kważi bil-warrani barra mhux tajjeb. Marlin, ġieli lbist ħwejjeġ u mbagħad iddispjaċik li lbistom? Qatt. Le. Ġieli kellek timmodella kważi nuda? Bil-mali tal-għam, ma, mux munuda, bil-mali tal-għam. Ok. Mela, ġieli mort f'avveniment tajba di, un-certajt il-xaħat li bes l-istess li bsatijak? Għat, ma kikum jgħam li xeffet li li. Vera? Le? Le, bat najdilkom għalfej. Għajdin. Le, għalix jina nemmen li kull libsa kullħat t-ġorra differenti. Dasek, bżejja. Ġieli l-bis xaħġa li kienet ila aktar minn 10 snin għandek? Le? Le, narmi jen. Jen narmi. Le, mux pali. Di tajba, flaħħar mux inqas, ġieli ġilit ma xaħat rigward il-ħwejjeġ? Kellek x'argument, per eżempju? Iva, ġieli. Imma ħanajlek għalfej, għax il-persuna tal-min nkun qiegħda naw kont qed nagħmel il-ħwejjeġ, jiena dej li l-kollezzjoni għandha toħroġ mod u rit mod ieħor, jiġifieri fuq hekk ma ġġielilna. Proset, skada l-ħin u aħna fadalna żewġ sekondi. Żewġ sekondi, proset, orek, mela. Sekondi. It-torta nejlina xe d-dum taħsiba. D-dum taħsiba, bila. D-dum taħsiba. Sa' nistennew il-punti. Fidejk, Luka, fidejk. Nojli. Wanna take you some, so we know I can, but it's so cold, and I don't know when. I brought you daffodils in a pretty string, but they won't flower like the dealer's spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have beat you up. Another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up.